Il-pubbliku huwa mistieden biex bejn nhar il-ħamis 9 ta' Mejju u s-Sibt 11 ta' Mejju jinġabar fi Pjazza Tritoni u jagħti appoġġ lil Sara Bonnici li se tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena bil-kanzunetta Loop. Naturalment naħseb li tingħaqad fi grupp kbir, big screen u fi pjazza waħda, segwi dan l-aktar music festival segwit madwar id-dinja ser tkun diġà ħanajtek atmosfera pjaċevoli ħafna biex ingawdu l-Eurovision b'differenza għal din is-sena. It-tul huwa b'xejn li Pjazza Tritoni se tkun qed tinbidel fi spazju dedikat għal dak meqjus l-akbar festival li fl-2023 biss segwew il-fuq minn 160 miljun spettatur. Fid-9 ta' Mejju u l-11 ta' Mejju jintwerew ukoll is-semifinali u l-grand finali rispettivament, live minn Malmo fuq big screen mid-9 ta' billejl il-qudiem. Naħseb ser tkun okkażjoni mhux għalina il-Maltin biss, imma anke għal dawk il-residenti hawn Malta li ma twildux hawn Malta li jixtiequ anke jagħtu s-support lil pajjiżhom għal din l-okkażjoni u anke għat-turisti li ser ikunu qegħdin insertaw hawn Malta appuntu għal dawn il-ġranet tal-Eurovision Song Contest biex jagħtu s-support lil pajjiż tagħhom fi Pjazza Tritoni waqt DTTVM Eurovision Fan Zone. Sija qabel iż-żewġ xandiriet, il-palk ser ikun qed jospita talent lokali, fosthom Klinsman, Federica u Rita Paċ. U l-pubbliku huwa mistieden għal dan l-avveniment tant speċjali.